Aktar remarki l-onorevoli Reja Bela. Grazzi, Sur President. Illum qed niddiskutu dan l-att dwar id-drittijiet tal-persuni separati jew divorzjati fuq il-pensjoni kontributorja tal-irtirar. U tajjeb illa ħafna wara ħafna diskorsi l-ismajna nġibu ftit il-nies li qed fil-prospettiva ta' din il-liġi jew l-abbozz li inħasset il-ħtieġa ta' dan propjament l-abbozz. Għaliex propju nħasset il-ħtieġa. l u r-raġunijiet ta' dan l-abbozz tal-liġi u għasabiex jgħat s-seta l orti sabiex tikkonsidra il-trasferiment tal-kontribuzzjonijiet tas sigurta soċjali bejn il-mizzewġin bħala rimedju addizjonali sabiex ikun jista' jintlaħaq bilanċ ġust u weku bejn il-konjuġi f'każijiet ta' separazzjoni. Nafu bizzejiet li dan il-gvern dejjem impenja ruħu biex jassigura li kunem servizzi soċjali b'saħħithom ħalli ħadd ma jibqa' lura u is aktar biex in-naqsu aktar dawk in-nies f'riskju ta' faqar f'pajjiżna mod partikolari u fostom l-anzjani u wis aktar il-familji. Matul is-snin, gvernijiet laboristi dejjem ħadu ħsieb li jmexxu l-qudiem miżuri biex li tejbu iżda wkoll biex iċ-ċittadini speċifiċi li għaddejjin minn diffikultajiet ġenwini jiġu mejjuna mod dirett permezz ta' servizzi soċjali din is-sena id-Dipartiment tas-Sigurta Soċjali ħajkun qed ifakkar propju s-67 sena, -sena minn meta daħlu fis-seħħ żewġ liġijiet li kienu lat dwar l-assistenza nazzjonali u lat dwar l-assigurazzjoni nazzjonali. Dawn kienu żewġ liġijiet illi bihom bdew jintlaqgħu dwar ċo dawk il-persuni kolla li kellom bżon lajnuna. Fejn il-persuna kienet ti fil-skema ta' sigurazzjoni nazjonali jew le. Dan kien propju fis-sena 1956. L-iskema ta' assigurazzjoni nazjonali kienet iffinanzjata permezz mezz ta' ħlas obbligatorju tal-kontribuzzjoni jietek marufa tal-bolol mill-impiegati minn mill minna ħaddem u mill-istat ukoll. Din l-iskema kienet kopri diversi benefiċi, pensjonijiet u allowances, fej kienet kopri mart, korriment minn x xol, pensjonijiet minn ħabba waqfin mi xol, benefiċu ta' għat, pensjonijiet ta' romol, u sensila ta' benefiċi oħrajn marbuta ma' servizzi soċjali. Dan l dwar l-assigurazzjoni nazjonali, kien ġie emendat fil-sena 1965 biex persuni li jahdmu għal-rasum ikunu u koll koperti f'dik li u koll protezzjoni soċjali. F'din is sena il-ġifiri fil-1965, kienet u koll introdotta il-pensjoni tal-invalidita. mal milja ta' żmien specialment fis snin ta' sebajnijiet iddaħlu diversi beneficji, pensjonijiet u assistenzi ġodda fejn il-lum nistawnejdu l li beneficji għal qabel ma titwilet persuna sa meta tirtira mis-xogħol u saħansi tranka wara sa kemm tibqa' ħajja. Forsi l-aktar popolari u li jidgawdew mill-maġġoranza kbira tal-poplu tana u l-pensjoni taż-żewġ terzi, flimkien mal-pensjoni tar-romol li bditu kol tkun ikkalkulata fuq idħol tar-raġel li jkun ġinijes l-introduzzjoni tal-pensjoni minima nazjonali kif ukoll l-introduzzjoni taċ-Children's Allowances. Aktar tard matul is id iddaħlu wkoll diversi benefiċċji wkoll għadhom jitgawdew sal-ġurnata tal-lum bħalma huma il-benefiċċji tal-maternità, l-allowances ta' tfal b'dizabilita', pensjoni mux kontributoria, u lajnuna soċiali b'dittinata u koll l-dawk li kienu għedin jihdu xsib l xaħat tanzjan jew b'dizabilita' fil-familja. Dawn id-diversi benefici u koll baqaw ikunum tajba l ħtiġijiet ta' jittallum tal fejn nejdu li għedin jilħu firxa għakbar tanis, u budget wara budget f'daw l min snin minn gvernijiet dawn il-benefici baqaw jizdiedu u baqaw jitwessaw u Kull tip ta' benefiċju jew għajnuna dejjem kienu maħsuba biex jgħinu lil-minwa l-aktar vulnerabli fis ta’ Maltija biex kullħat ikollu għajxin diċenti kif jitolbu zminijiet tal-lum il-ġurnata. Alek, gvern laburista għet jimpenja ruħu sabiex ikompli jiddefendi u kontinuament jindirizza situazzjonijiet fejn fasċa ta' persuni tista' ssib ruħa f'diffikultà wara li jkunu s-separaw jew id-divorzjaw. Dan il-gvern ilu jikkonsidra dawn il-bidliet sa' mill-2017 tant li dallat kien jifforma waħda mill-proposti elettorali Ta l, ta' l elezzjoni tal-2017 stess u li reġa tal-darbohra inatat priorita' fis sena li għaddit. Alda' il-għvern et jikonsidra il-proposti kolla sabiex tiġi indirizzata ma awnek, din il lakuna bilan li s-seħ ġustizja soċiali ma' naħat. Propju għawnek qed nindirizzaw din il-realtà li fizz minijiet tal-lum edha kull matmur tigber u qed nil-taqaw ma situazzjonijiet bħal dawn baktar konsistenza u li għalek edin nindirizzaw dawn il-situazzjonijiet. Il-raġuni ta' dallatija me ta' per eżempju jikollok persuna fħafna mill kazijiet tkun mara li għaddit u mora trabbi il-familja ġewwa dar u taħdem mid-dar u l-lum messet ir-realtà ta' separazzjoni jew divorzju minn ma' Situazzjonijiet illi l-lum il-ġurnata qed esperienza kif diġat mota aktar konsistenti. Awnek, il-realtà kurrenti tal-liġi taħna bħalissa fil-rigward tal-pensjoni kontributorja tal-raġel tajjat propju l-raġel u l-pensjoni toħroċ propju fuq il-raġel bis. Dan l fat li kunu li kontribwisġa għal-kontribuzzjoni jittakbolol matul-snin, anka f-snin meta kienem iż zwieċ Dan ifisser li x li għamlet il-mara bħala mara ta' d-dar u tal-familja, mux għet jieġi rekonosġut f-termini għal-pensjoni kontributorja li jitkun għamlet f-zmin meta kienet miż żewġa Għafna drabi il-rizulta li wahda minn dawn il-konjuġi fejn aktarx Kifedna tkun il-mara, tkun għaddi tħafna ħin marbuta ma ta' d-dar, bil-rizultat li ma tkunx ħadmet bizzejet, u għallura ma jkollix bizzejet bolol sa biex tirċivi pensjoni fi ma stess. U jekk, mux xie benefitxu jew pensjoni mux kontributorja. Fil-kas li dallat jidħol fis seħ il-qorti sejkolla il-seta, il-qorti ħaj kolla seta sabiex tkun tista t-deċidi dwar il-parti ta' kontribuzzjonijiet li jikunu tħalsu matul tu l u li jistaw jieġu motija li l-konġuni li ikoni sagrifika ħafna mil-ħinti għaw għal-xu dar taddar Ta' li trasferiment tal-bolo li ġifiri, jibqa dejjem fit-deskrizzjoni assoluta tal-rati tana. jieġi assigurat li l-konġuni in kwestjoni tkun ettenata l manteniment dovut li la mod xira u weku. Kif diġadna? Permetz ta tal att il-qorti t li direttur ġenerali ta' s-sigurta soċjali sabiex jitrasferixi partim il kontribuzzjonijiet ta' s-sigurta soċjali tal-konġuni dawn l-emendi huma u jew jistgħu jkunu applikabbli fid-diskrezzjoni tal-Gvern f-separazzjoni kontestata u kif ukoll dik bonarja. Dan ifisser li fejn hemm qbil bejn il-kopja f'każ ta' separazzjoni bonarja u bat ikun sta għall orti li ta' prova dak it-tagħlim ftehim bejn iż-żewġ partijiet, inkluż dwar dawk il kontribuzzjonijiet tal-borol li kunu tħalsu matul zwiċ. Għalek il-gvern laburista se jkompli jahdem sabiex inaqqas kull forma tan ġustizja. U ser jirsisti kem jista sabiex għafas ġust għal kullħat u li jindirizza il-faxex kolla tal-poplu tana. Danu għal-impenn tal-gvern li kompli jixpruna l-qoddim il-ġustizja soċjali tul il-milja ta' dawn is-snin kollha ta' Gvern Laburista. Faxex kollha ta' soċjetà jiġu dirizzati dal-mod. Hawnhekk nixtieq nirringrazzja x-xogħol siewi għal dan l-att tal-Ministru Michael Falzon, illi għal-Ministru tas-Sigurtà Soċjali kifu kol il-Ministru tal-Ġustizzja, Jonathan Attard, u kol is-Segretarju Permanenti Mark Musula ħadem fuq, fuq dan l artu kol. Grazzi, Sur President.